akar fina mulej għal-ixtrifna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub għalina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub tħallas li xomulej fuq li moddi salħtiħa tawlidek dajfin unatafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Indi nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Gianni Abela, Marija u Karmelo Gatt. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iqaf magħna mulej fit-talpum li tagħna. Żommilna sħiħa jittama li aħna qegħdin fil-ħniena tiegħek. Naddafna mid-dbatija ta' dnubietna biex sal-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wedijiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ara mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Abram inxteħet wiċċu fl-art u Alla kelmu u qallu: hawn jien, ara, il-patt tiegħi miegħek, int tkun missier ta' ħafna ġnus u ma tissejjaħx aktar Abram, imma Abraham ikun ismek, għax missier ħafna ġnus nagħmel minnek. U jiena nkattrek fuq l-inkattrek u nagħmel minnek ġnus sħaħ u slaten joħorġu minnek. U jien nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek, bejni u bejn nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Patt tal dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. U jien nagħti lilek u lil nislek l-art fejn int frustir, l-art kollha ta' Kanan biex tkun tiegħek għal dejjem u jiena nkun Alla tagħkom. U Alla żied jgħid lil Abraham: u int iżomm il-patt tiegħi int u nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħabbirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu fitxu l-wiċċu l-ħin kollu, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u liet Ġakob il-maħtur tiegħu jaħwequ Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu.
jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Il-mulej Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: Tassew ngħidilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: Issa tassew nafu li għandek xitan fejk. Abraham miet u l-profeti wkoll u inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet u l-profeti wkoll mietu. Inx taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tiswa xejn. Imma dak li qiegħed jagħtini il-glorja huwa l-Missier, dak li intom tgħidu li huwa Alla tagħkom, ma dana kollu ma raftuhx. Imma jien nafu, u kieku kellu ngħid li ma nafux, kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara il-jum tiegħi u rah u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek anqas għalaqt il-50 u rajt lil Abraham? Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom qabel ma kien Abraham jienu. Għalhekk il-Lut qabdu il-ġebel biex iwadwulu, imma Ġesu inħbielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej. Tieżi sejjew niflu ftit dak li qed jgħid lilna l-mulej. Tassew ngħidilkom min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. L-ewwel mistoqsija li għandna nagħmlu: jien qiegħed inħarisa il-kelma ta' Ġesu? U xi tfisser tħares il-kelma ta' Ġesu? Il-kelma tħares il-kelma tosf qalbek u tħalli li dik il-kelma tmexxik. Inti jara ftit x'jiġri fil-ħajja tagħna ta' kuljum meta xi ħadd persuna li taf li tħobbok u tagħtik parir u tgħidlek kelma, int tibqa' tożza u tibqa' tgħidha. Ħafna drabi il-kol kemm aħna naħseb, il-kol kemm aħna niftakru xi parir li tak missierek jew ommok. Mhux darba u tnejn tisma' min jgħidlek: ommi kellha raġun, ommi kienet tgħid hekk, ommi. Imma irrifletti ftit li ommok dak il-kliem għadha tgħidulek illum u int illum għadek tipprova tagħtih widen. U jekk dan nagħmluh bejnietna ta' bnedmin, kemm aktar għandna nilqgħu il-kelma ta' Ġesu. Araw Ġesu kemm ikun qiebes magħhom meta hu jgħidilhom: intom tgħidu li Alla u Alla tagħkom, ma dana kollu ma raftuhx. U hu jgħid: għax jien inħares il-kelma tiegħu.
jien insir naf lill-Alla mhux kemm nixel xema, mhux kemm immur il-Knisja, imma kemm jien li dak li nieħu mill-Knisja il-kelma ta' Alla li nismagħha noħodha u ngħixha. Għax jekk ma ngħixiex qed niġi insaħħan il-bank tal-Knisja. Il-Mulej Ġesu li tgħix il-fidi nisranija mhijiex tradizzjoni ta' fux. Bħalissa kulħadd xi ħaġa sabiħa, ma għandi xejn, imma kull fejn tara wirjiet bi statwi. Imma l-fidi tagħna ħadd jieqaf hemm imma l-istatwa. Jew jekk jien qed inżejjen l-istatwa, dik ħirġa frott il-fidi tiegħi. Frott dak li jiena qiegħed ngħix. Għadha jkilba min irrid niċċelebraw il-festa għażiża tad-Duluri. Aħna ma niċċelebrawx il-festa ta' mara li qadet tibki u allura aħna nibku bħala u miskina hi. Imma aħna niċċelebraw il-festa ta' dik li tant kellha qalb kbira li jissieħbet bid-dbatija tagħha ma' dbatija ta' bina. Biex jiena u int narfu nissieħbu lil xulxin fid-dbatijiet tagħna. Ejjew nitolbu din il-grazzja li l-Alla f'dan ir-randan eżjes li l-kelma ta' Alla li qegħdin nisimgħu f'dawn iż-żminijiet trabbi tassew il-għeruq f'qalbna u tkun din il-kelma li ġġalna ngħixu il-ħajja tagħna ta' kuljum. Għax hekk biss nistgħu ngħidu li aħna dixxiepli tal-Mulej Ġesu. Ħuti eżjes, Alla ma ħelisiex il-libru l-waħdini imma offriħa għalina l-koll. U miegħu tagħna id-don biex nakkwistaw il-ħajja ta' dejjem. Infaħruh, nitolbuh bil-fiduċja u ngħidulu Mulej, iġbed lejk il-ħlejjaq kollha. Mulej, iġbed lejk il-ħlejjaq kollha. Għal poplu Nisrani biex jikber fil-fidi tal-patt il-ġdejt ta' Kristu msallab u glorifikat, nitolbu. Għal poplu Ludi biex iħaddan il-vera fidi ta' Abram u jasal għal verità sħiħa, nitolbu. Għal ġenituri li jixtiequ id-don tal-ulijiet biex Alla jippremja il-fidi kbira tagħhom, nitolbu. Għalina biex naqilgħu u nħarsu il-kelma tal-ħajja li hija kelma li salvana, nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, fi Kristu l-medjatur tal-patt il-ġdid u ta' dejjem, għamel li aħna li ġejna mqazzin fil-mewt tiegħu fuq is-salib nirċievu l-wirt ta' dejjem bi Kristu Siedna. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej
Spigita maena finike Hennalina mulei Hennalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li nofrulek u għamel li jkun jiswa għalina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla is-salvazzjoni bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajr ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi jirġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħab salvana jint u salvatur tad-dinja għax bissejku l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kun inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Gesù ti ma
Nitolbu. Tmajtna mulej bid-don tijek li bieħ tatina is-salvazzjoni, bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bieħ tajjixna fuq din l-art bi Kristus jedna. Xtieq nfakkarkom li għada hija l-festa għażiża tal-Madonna tad-Duluri u l-quddies f'dan is-santwarju ikun fis-7:30, fit-8:30 u fis-6:30 ta' filgħaxija. Mbagħad nhar l-erba' fis-6 ta' filgħaxija sejrin nagħmlu iċ-ċelebrazzjoni penitenzjali fejn ikun hemm mument fejn kulħadd ikun jista' ikun hawn is-saċerdoti apposta ħalli nirċievu il-maħfra ta' dnubietna bi preparazzjoni għal festi eżjes tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Rigward il-qrar, inħeġġiġkom tħallux il-qrar għall-aħħar minuti qabel iċ-ċelebrazzjonijiet. Saċerdoti qegħdin nonqsu u għalhekk naħsbu minn qabel. Saċerdoti irid iħejji ċ-ċelebrazzjoni kollha. Issa jew joqgħod iqarar u ma ssirx iċ-ċelebrazzjoni u għalhekk inħeġġiġkom. Għalhekk qed nagħmlu l-qrar anke minn qabel kif tafu matul il-ġimgħa anke hawnhekk f'dan is-santwarju dejjem tistgħu ssibu saċerdot biex tqerru. Għalhekk tħallux il-qrar l-aħħar minuta. Ejjew ngħidu 3 famarijiet lill-Omna Marija u nofruhom għal Papa Franġisku. Forsi smajtu propju l-bieraħ fil-għaxija wara nofsinhar ġie rikoverat l-isptar. Ejjew għalhekk aħna wkoll insostnuh bit-talb tagħna biex il-Madonna tkompli tħarsu u żżomm il-ħarsa kollha materna tagħha fuq ir-raj spiritwali tal-Knisja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna taħadbu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina jitolbu kolna mikkija il-biki tiegħek taħnina juridu nuri kbar li ġibu fil-qalb tiegħek dnubietna b'tanti